Wasanna fit-tieni programm ta' dina sensiela li qed insejħula ġens, maħtur, nazzjon, Qaddiż, poplu miksub fejn fiha qed nitkellmu fuq x'jiġifieri aħna poplu msejjaħ. Jekk aħna poplu msejjaħ għal xiex? Hemm xi ħaġa li rridu nagħmlu issa li Alla l-Missier qed isejħilna biex inkunu parti mill-poplu tiegħu u rajna fl-ewwel programm illi Alla qed jgħidilna l-ewwel ħaġa li qed jgħidilna l-mument li aħna niġu nsiru parti mill-poplu tiegħu, parti minn Iżrael, qed jgħidilna biex noħorġu minn dina s-sistema Babiloniska li ngħixu fiha, mhux qed nitkellmu biss fuq xi sistema politika, aqqas qed nitkellmu biss fuq sistema reliġjuża, ma qed nitkellmu fuq kollox fil-fatt, it-tnejn huma kombinati flimkien liġijiet li għamel il-bniedem li qed ibeduna minn Alla, kif ukoll tagħlim spiritwali li huwa jew fals jew nkella tagħlim qarrieqi li wkoll qed ibedna milli nkunu qrib Alla l-Missier. U għalhekk Alla l-Missier rajna li għal 5 darbiet fil-kelma tiegħu. Meta naqraw il-Bibja nsibu kemm fil-Profeti l-Antik Testament kif ukoll fil-Kib tar-Revelazzjoni fit-Testament il-Ġdid, Alla qed jgħidilna oħorġu minna poplu tiegħi, teqbgħux tagħmlu parti minn dak il-ħmieġ li d-dinja qiegħda tħaddan, minn dak il-ħmieġ li d-dinja qed tgħix fih. Ħalli meta niġi biex issa inħallasha d-dinja ta' dak li qed tagħmel ma tkunux parti minn dak il-kastik. U qed naraw li d-dinja bħalissa diġà qiegħda tesperjenza kastik ħanejdlok naqra ħafif għalkemm l-effett ta' dan il-COVID-19 coronavirus fuq id-dinja bħalissa huwa enormi u qed naraw id-dinja rkubteja. Ekonomikament spiċċat, irridu nerġgħu nibdew nċaqalqu s-sistema b'xi mod. Imma għalkemm qed naraw il-gravità tiegħu dan il-virus, xorta ngħid id-dinja xi ħaġa ħafifa daħdej dak li hemm miktub li għad irid jiġri skont il-profezziji, ir-revelazzjonijiet li Alla tagħna fil-Ktieb tar-Revelazzjoni. U għalhekk qed jgħidilna. Tgħidilna poplu tiegħi oħorġu minnha tibqgħux tagħmlu parti minn dik is-sistema ħalli ma tipparteċipawx fil-kastigi li jiena ser nitfa' fuq id-dinja. U rajna laqna l-ewwel programm billi jedna meta Alla joħorġok minn xi ħaġa mhux sempliċement jgħidlek oħroġ u s-soqgħod hemm, imma joħorġok minn fejn qiegħed biex jgħaddik għal xi ħaġa aħjar. Jgħaddik minn post għal ieħor. U rajna illi Alla ma joħorġokx minn ġottaġen għal ġonnar mhux se jgħidlek isma' oħroġ minn knisja u idħol f'oħra. Imma rajna kif Alla meta ser joħroġna minn xi ħaġa, pereżempju, ħareġna minn ġodlam għal ġoddawl. Xi ħaġa li id-dlam kien it-tagħlim qarrieq tad-dinja, s-sistema tad-dinja għad-dawl li hija l-kelma tal-Alla u s-sistema ta' Alla li fiha rridu nimxu. Se naraw ukoll f'dan il-programm kif Alla ħarġna minn l-iżball, mill-fals, minn dak li hu ħażin biex iddaħħalna fil-verità, fil-kelma tiegħu. Għaliex għax bħalma dejjem rajna bħalma jgħid is-salmista u anke bħalma għalja xuha stess meta qallu qaddishom fis-sewwa qallu l-kelma tiegħek hija sewwa. L-istess ħaġa li jgħid anke is-salmista fejn jgħid isma' l-kelma tiegħek hija l-verità mulej. U meta l-mulej qed joħroġna minn ġod dinja meta l-Missier fil-grazzja tiegħu isejħilna biex noħorġu minn din is-sistema li qegħdin fiha, jgħaddina allura issa għas-sistema l-oħra li hija l-verità. L-istess meta qed tiġi msejjaħ mid-dinja inti qed tiġi msejjaħ biex tkun maqtuħ tkun isseparat u issa ssir il-poplu tal-Alla. Dan jfisser ħafna, Jiġifieri jekk inti għadek tad-dinja, jekk inti għandek ix-xewqat li teqpa' tgħix fid-dinja, meta ngħid xewqat li teqpa' tgħix fid-dinja jiġifieri fil-ħażen tagħha, fil-korruzzjoni tagħha, fit-tagħlim qarrieq tagħha, fil-tradizzjonijiet ħżiena tagħha, inti tkun maqtuħ minn Alla u ma tistax tgħid li inti parti mill-poplu ta' Alla. Il-mument li inti toħroġ minn dik id-dinja u mbagħad tkun tista' ssir parti mill-poplu ta' Alla, tkun tista' tidħol f'dik li aħna nsejħula Iżrael, se naraw ukoll kif
Alla ħarġna mill-iskjavitu u ġabna issa fil-nejxu ħielsa. Xiġifieri, qabel konna ngħixu fid-dinja, konna ngħixu fi-skjavitu taħt l-għadu kien qed jaħkimna, konna fideh litteralment, illa li konna qed nobdu lilu, konna qed nisimgħu minnu, konna qed nimxu warah anke jekk forsi ma nafux, il-mument li Alla jsejjaħlek biex toħroġ minn dik is-sistema u idaħlek allura issa għas-sistema tal-verità qiegħed joħorġok milli tkun skjav tal-għadu u qed jagħmlek issa biex tkun servjent tiegħu taqdi lilu biex tkun tista' taħdem issa fl-għalqa tiegħu. Illa għaliex qed nagħmel enfasi kbira u qed ngħid il-poplu tiegħu, dejjem ngħid il-poplu tiegħu dejjem ngħid isma' irdu nsiru parti minn Iżrael. Xi ħaġa li nsib jiena illi ttellef ħafna mill-bniedem illi jasal biex jirrealizza il-verità f'din il-kelma huwa il-qerq ta' ċertu kliem li jiġi użat illum bħal meta pereżempju ngħidu l-kelma knisja. Kelma li bassiba imkien fil-kelma Talla, meta qed ngħid il-kelma Talla, qed ngħid meta Alla kien qed ikellem il-Mosè u anke l-Abraham se naraw x'qalu lill-Abraham fil-fatt. Qatt ma qallu isma' il-Knisja, dejjem qallu il-poplu, dejjem qallu l-Assembleja. Illa għaliex qed nagħmel din enfasi, m'għandi l-ebda problema trid issejħilha Knisja, sejħilha Knisja. Imma l-Knisja huwa jiena u inti, u ħafna Kristjani tarhom il-ħadd filgħodu li simpuli tgħidu fejn sejjer brother, fejn sejjer sister. Ħammorru ċ-ċerċ, ħadd mur iċ-ċerċ. Ġifieri ħadd mur iċ-ċerċ, iċ-ċerċ huwa inti. Jiena u inti, aħna iċ-ċerċ. U hawnhekk fejn meta nibdew nitkellmu b'dan il-lingwaġġ inkunu qed noħorġu mill-lingwaġġ Bibliku, prattikament inkunu qed noħorġu mill-lingwaġġ li jkun qed juża Alla biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Jiena bħalma dejjem nagħllem anke fil-komunità tagħna, aħna qatt ma ngħidu isma' ħammorru iċ-ċerċ, illa għaliex iċ-ċerċ huwa aħna m'għandniex għalfejn mmorru fiha. Tajjeb, aħna komunità, aħna assembleja, aħna parti minn Iżrael. U dak li aħna nissejħu parti minn l-Assembleja ta' Iżrael. Dina toħroġ fil-ktieb tal-Ġenesi, bħal dejjem araw li jkollkom il-Bibja magħkom biex kienu tafu x'qed ngħidu, fil-ktieb tal-Ġenesi kapitlu 28 vers 3 Alla lill-Abraham jgħidlu hekk ara. Alla li jista' kollox ibirkek u jkabrek u inti ssir ġema ġnus. Dik hija l-kelma assembleja, ġema ġnus. Ma qallux inti ssir knisja. Nerġa' ngħid m'għandix differenza, m'għandix problema trid issejħilha knisja sejħilha knisja, ma l-mument li inti toħroġ mir-realtà ta' x'qed jgħid Alla u tpoġġi kliem li ġej mill-bniedem, allura ħadd intilef is-suġġett, ħaj intilef is-sugu ta' dak li Alla qiegħed jipprova jgħid. Illa għaliex anke jekk naqraw x'jgħid l-Apostlu Pawlu, Alla ma jammarx fi knejjes tal-ġebel. Allura ma tagħmilx sens illi ngħidu ħammorru ċ-ċerċ ta' sejrin il-Knisja. Sejrin il-Knisja nemmen illi nifhem illi għadek allura issa fi żmien fid-dinja għadek pagana għadek ma intix tifhem x'qed jgħid Alla. U hawnhekk qed ngħid illi l-mulej joħorġok midlam għad-dawl, dak li jfisser meta l-mulej joħroġna midlam għad-dawl u ser nitkellmu issa fuq xiġifieri ħanaddu midlam għad-dawl. Illa għaliex rajna il-vers mill-ktieb tal-Ġenesi fejn Alla kellem mill-Abraham, illa għaliex aħna suppost li bħala fidi nemmnu li Abraham huwa missirna fil-fidi, xiġifieri aħna suppost għandna ikollna l-istess fidi li kellu Abraham. Fil-fatt Alla x'għamel ma' Abraham? Ħarġu mill-art tal-Kaldin minn ġo Ur, ħarġu minn fejn kien jgħix ġo nofs poplu li kien pagan, nofs poplu li ma jafx literalment minn u Alla l-missier, ħarġu minn hemmhekk, qasmu għan-naħa l-oħra ta' xmara u ħadu fart imweda, fart differenti. X'kien qed jagħmel Alla b'Abraham dakinhar, kien qed joħorġu midlam u issa għaddih għal ġewwa d-dawl. Aħna li suppost il-fidi tagħna hija l-istess bħal ta' Abraham, hekk suppost ukoll irridu nagħmlu. Noħorġu minn dak id-dlam u ngħaddu għad-dawl li Alla irid imexxina fih.
Dana joħroġ tajjeb ħafna fil-littra ta' Pietru minn fej ħadna anke dana it-titlu ta' dana it-talim immorru fl-ewwel littra ta' Pietru f'kapitlu 2, l-ewwel Pietru kapitlu 2 u naraw versi 9 u 10. L-ewwel Pietru kapitlu 2 versi 9 u 10 illi jaqraw hekk. Imma intom ġens maħtur, saltna ta' assisin, nazzjon, qaddis, poplu miksub. Biex ixxandru t-tifkir ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Intom li darba ma kontux poplu u issa il-poplu talla. Li ma kontux sibtu ħniena imma issa rajtu l-ħniena. Rajna l-ħniena permezz ta' dak li Jaxua għamel għalina fuq l-ewda u ta' dan dejjem ngħidulu grazzi Mr. Qaddis, ma qed naraw hawnhekk illi x'qiegħed jgħidilna l-Apostlu Pietru qed jgħidilna permezz tal-grazzja talla, permezz tal-ħniena tiegħu, issa intom għaddejtu minn ġodlam għad-ġoddawl glorjuż tiegħu. U jekk inti għaddejt għad-dawl allura glorjuż ta' Alla il-Missier ma dekx issa fid-dlam. Imma ma jfissirx li ħatiqa fem u toqgħod bil-qiegħda bħalma dejjem inħobb ngħid jien u tolli jdejk tgħid ammen u ħallelujja. Hemm xi ħaġa li tittamel, hemm xi ħaġa li trid issir ġo fik trid issir żgur bidla. Jekk inti qed tindlam għad-dawl, inti ġo fik żgur bil-fors jekk verament miexi fid-dawl trid issir bidla. U dina il-bidla narawha maqsuma fi 3 kategoriji differenti, bidla li rridu ngħaddu minnha għandna il-bidla mentali rridu nibdlu il-mod ta' kif naħsbu. U se naraw l-iskritturi biex insostnu dak li qed ngħidu. Fiżikalment irridu nibidlu u hawnhekk fejn nara li hemm problema f'ħafna Kristjani illi ma jemnux ma jistgħux jaċċettaw il-fatt li Alla għalenna ċertu laħam huwa maħmuġ u tikluħx jeqpaw jinsistu li l-lum tista' tiklu, jeqpaw jikluħ u qed jagħmlu ħsara għal ġisimhom. Rridu wkoll ninbidlu, importanti anzi li ninbidlu spiritwalment. U issa ħanaddu biex naraw xi skritturi biex insostnu dak li aħna qegħdin ngħidu u għaldaqstant nitlobkom tmorru miegħi fil-ktieb fl-ittra li l-Apostlu Pawlu kiteb ir-Rumani, fl-ittra tiegħu lir-Rumani kapitlu 12 u ħanaraw issa Pawlu x'ser jgħidilna fuq li rridu ninbidlu mentalment. U Pawlu kapitlu 12 versi 1 u 2 jaqraw hekk. Nitlobkom ħuti għal-ħniena talla offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj, qaddis, joġob lill-Alla, jiġifieri il-qima spiritwali tagħkom. Timxux max-xejra tad-dinja iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femtkom biex isaħħilkom tarfu x'inhi r-rieda talla, x'inhu tajjeb li jogħġbu, x'inhu perfett. Interessanti ħafna f'dak li għadna kif rajna Pawlu qed jgħidilna nisma' tridu tinbidlu ma tistgħux tibqgħu timxu kif kontu qed timxu mela mentalment aħna rridu issa ninqataw minn kif taħseb id-dinja u aħna nafu kif taħseb id-dinja. Ninqataw minn kif taħseb id-dinja u nibdew naħsbu kif jaħseb Alla. Imma biex taħseb kif jaħseb Alla trid tkun taf Alla x'jaħseb x'inhu l-karattru talla. U jiena fejn ħansibu l-karattru talla miktub biex inkun nista' nimxi fuqu. U l-karattru talla insibuh fit-Tora, insibuh fl-ewwel 5 kodba ta' Mose fejn Alla tal-istruzzjonijiet tiegħu lill-poplu Iżraeli, l-istruzzjonijiet tiegħu huma l-karattru ta' Alla. U dawk irridu nkunu nafu biex nkunu nafu x'inhi r-rieda tiegħu, x'inhu tajjeb dak li jogħġbu, x'inhu perfett. Jekk aħna rridu nimxu f'ħajja perfetta rridu nkunu nafu x'inhi l-kelma perfetta. Għalhekk nagħmel enfasi, ħafna drabi nagħmel l-enfasi jiena rridu nimxu wara Jaxua biex inkunu nistgħu nimxu kif
fil-rida tal-missier, kif joġob lilu, biex inkunu nistgħu nimxu fil-perfezzjoni. Dak li qed jgħid l-Apostlu Pawlu sewwa. Nimxu wara Jexua għaliex Jexua huwa il-kelma magħmul bniedem, huwa l-kelma ħajja. Jexua huwa dak li hemm miktub fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè. Jexua huwa dak li hemm miktub fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè magħmul bniedem. Għalhekk aħna Jexua jgħidilna isma' imxu warajja. Obdu l-kmandamenti u mxu warajja, għandna sensiela għadna kif tarajnilkom sensiela fuq għadi, mulej x'għandi nagħmel biex ngħaddi għal-ħajja ta' dejjem. Jexua għalilna isma' żommu l-kmandamenti u mxu warajja. Għaliex Jexua huwa l-kmandamenti magħmul bniedem. Il-kelma talla magħmul bniedem u l-kmandamenti ħarġu minn fomm Alla. Jexua huwa fomm Alla u Jexua ma jista' jgħidilna xejn differenti u bil-maqlub. Għalhekk sabiex nimxu wara r-rieda talla biex inkunu nafu x'inhu tajjeb, x'inhu perfett, x'jogħġbu, irridu nimxu wara Jexua, irridu nimxu wara il-kelma talla. Irridu wkoll ninbidlu fiżikalment. U nerġa' ngħid hawnhekk fejn hawn problema kbira fil-komunitajiet Kristjani għaliex mentalment, grazzi mulej, jiena waħed minnhom illi mentalment ħafna Kristjani nbidlu ma baqgħux jaħsbu bil-mentalità tal-Knisja li kienu jgħixu fiha qabel pagana u falsa, illum qed jaħsbu b'mentalità differenti. Imma il-problema illi qed jiġbdu lajn u jgħidu ma sa fejn iridu jemmnu. Meta tiġi biex ninbidel mentalment, xtajt il-kelma, ninbidlu. Meta niġu biex ninbidlu fiżikalment hawnhekk fejn għandna il-problema. Imma ejja ħalli wkoll naraw l-Apostlu Pawlu, qed nikwotaw l-Apostlu Pawlu ħbib tiegħi huwa teologu kbir tal-Knisja Kristjana, il-messaġġ ta' Pawlu ħafna drabi wasal imdawwar kif qalilna l-Apostlu Pietru stess, ħafna idawru it-tagħlim ta' Pawlu u jagħmlu hekk ħażin għalihom. Hekk jgħid l-Apostlu Pietru. Imma dak nitkellmu fuq xi darba oħra. Ejja naraw x'jgħidilna l-Apostlu Pawlu fl-ittra tiegħu l-ewwel ittra tiegħu lill-Korintin kapitlu 6 u ħammorru versi 19 u 20. X'qed jgħidilna Pawlu f'dawn iż-żewġ tifrus? Qed jgħidilna hekk. U ma tafux li ġisimkom u t-tempju tal-Ispiritu Santu li qiegħed fikom, li għandkom mingħand Alla u li intom mintom xtakom infuskom, intom kontu mixtrija bil-għoli, sebħu mela l-Alla f'ġisimkom. Ħafna affarijiet li qed jgħid hawnhekk l-Apostlu Pawlu, interessanti li qed naraw ukoll parti mill-titlu ta' dan il-programm, fejn l-Apostlu Pawlu qed jgħid li ma kontux taf li intom mixtrijin bil-għoli. U x'qed jgħidilna sebħu mela l-Alla f'ġisimkom. X'jiġifieri sebħu mela l-Alla f'ġisimkom? Jiġifieri ġisimkom użawh biex tagħtu glorja bih il-Alla. Nafu Kristjani li wara li jsiru Kristjani, wara u qed nagħmilha ċara. Wara li jsiru Kristjani imorru u jintlow bit-pinċija. Xi ħaġa li żgur il-kelma tal-Alla hija kontrija. Il-moment li inti suppost Alla għaddik midlam għaddaw ma tistax taqpa tagħmel affarijiet li huma mudlama issa ġismek tittofrih bħala sagrifiċċju l-Alla missier għaliex għax huwa t-tempju tal-Ispiritu Qaddis tal-Alla. Huwa t-tempju tal-Ispiritu Santu. Min-naħa l-oħra dak huwa argument wieħed illi ħafna Kristjani għandhom problema fih. Imma nerġa' nsemmi il-każ ta' l-ikel. Dan affarijiet li jiena meta nagħlem fil-komunità tagħna qas nagħmel enfasi fuqhom għax fil-komunità tagħna dan affarijiet jafuhom u waqqas għandi għalfejn noqgħod ngħidhomlhom. Imma ħafna Kristjani huwa hawnhekk fejn jiġbdu l-linja u jgħidu le issa milli ġiet Alla mhux se nagħti kasa ma ħniddeċidi jiena x'għandi nikol u ma nikolx. U nafu l-problema li għaddejja mid-dinja bħalissa minħabba ikel illi jittikal u r-riżultat tiegħu għandna din il-problema tal-COVID-19 coronavirus. Ħanejdilkom mhix xi ħaġa ġdida, ma forsi mhux kulħadd jafha. Fil-ktieb tal-Levitiku hemm miktub sabiex il-farfett il-lejl ma tiklux. Jekk verament il-problema li għandna hija minħabba li bniedem jikol dak li kien, allura jara, istrandu raġuna Alla ta'.
Alla għandu raġun ma mhux suppost nikluh dak mhux tajjeb għalina. Għasandi għalfejn kompli nagħmel dil-enfasi, imma iva ħbib tiegħi jekk irridu nieħdu ħsieb saħħitna, jekk irridu verament nimbidlu minn kif konna qed ngħixu għal ħajja ġdida fiżikalment irridu noqogħdu attenti x'niklu. U dak li Alla għalinna wallaħam maħmuġ tikluħx għax mhux ikel għalikom, aħna rridu noqogħdu attenti li ma nikluħx. Mhux qed nitkellem biss fuq il-frifet il-lejl, qed nitkellem fuq ikel illi issibu bażi fil-ċina Maltija. Il-ċina Maltija, il-bażi tagħha huwa dak kollu li Alla għalinna tiklux. Dak li Alla għalinna dak huwa laħam maħmuġ mhux ikel għalikom, għalina l-Maltin huwa ikel tradizzjonali. Għal min li tiżommu tradizzjonali. Jiena, grazzi malej, għal-kemm kont inħobbu u għal-kemm kont nieħu pjaċir niklu dak iċ-ċertu ikel, illum tnaddaft minnu waqqas għaddi biss inħares leħ u waqqas biss għandi xewqa illi ntemu. Għaliex għax naf illi l-mument li ħaniklu ħankun qed inħammeġ dana it-tempju ta' l-Ispiritu Santu. U għalhekk nażel li nobdi l-Alla u nimxi mal-istruzzjonijiet tiegħu. Araw, fil-fatt, mhux l-Apostlu Pawlu biss jaċċenna għal-ġisimna bħala tempju tal-Ispiritu Santu u li nieħdu ħsiebu. Imma anke Ġwanni meta kien qed jikteb it-tielet ittra tiegħu kien qed jikteb lil Gajus li żgur ma kienx ludi, anke bħala isem nistgħu ninnutaw li huwa isem Grik, x'qallu Ġwanni lil Gajus. It-tielet ittra ta' Ġwanni l-ewwel kapitlu, it-tieni vers jaqra hekk. Aziz, nitlob lill-Alla li kollox imurlek tajjeb u li tkun f'saħħtek l-istess bħalma inti sejjer tajjeb f'ruħek. U qed jgħidlu nixtieqlek li tkun b'saħħtek fil-ġisem fiżikalment, imma biex tkun b'saħħtek fil-ġisem fiżikalment ma tistax teqpa' twebbes rasek, ma tistax teqpa' ssabbat saqajk kontra dak li tajt il-kelma t'Alla, dak li Alla għalinna mhux laħam għalikom tikluħx, aħna rridu nemnu dak li Alla qed jgħid, irridu nobdu dak li Alla qed jgħid u jekk verament irridu nobdu lil Alla, irridu niefqu niklu dak il-ħafna ikel li qed jagħmel ħsara kbira lil ġisimna. Anke jekk maħniex qed ninnutaw. Anke jekk mhux qed ninnutaw il-bidla f'ġisimna għaliex qed niklu dan ikel maħmuġ, ma ninsewx illi qed immorru kontra istruzzjonijiet li Alla tagħna. Ġifieri anke jekk inti mhux tinduna illi dan l-ikel maħmuġ, dan l-laħam maħmuġ qed jagħmellek il-ħsara f'ġismek, imma xorta għandek tirrealizza li spiritwalment qed tagħmel dnub għax mhux timxi mal-istruzzjonijiet t'Alla. Xi ħaġa li trid tirrispondi għaliha quddiem Alla fil-ġudizzju u żgur li m'intix ħaġġib l-iskuża quddiem Alla u tgħidlu x'issa Ġesu kien għalilna nistgħu niklu kollox le mhu veru xejn. Meta Jexua kien qed jitkellem fuq l-ikel, kien qed jitkellem fuq l-ikel, ma kienx qed jitkellem fuq il-laħam maħmuġ, ma kienx qed jitkellem fuq il-majjal u l-fenek u l-laħam taż-żiemel u r-rizzi u l-xrimps għaliex. Għax qal Jexua dak ma kienx ikel, ma kienx qed jindirizza dak it-tip ta' ikel, Jexua kien qed jitkellem fuq l-ikel li seta' jiekol permezz tal-liġi t'Alla. Imma hawnhekk hawn ħafna fejn jalqu idnihom bħalissa u ma jridux jisimgħuha. U jew nkella jgħidu ma nistgħux nifhmu x'qed jgħid. Imma dik hija xi ħaġa li nitlobkom ħbib tiegħi bis-serjetà nitlobkom tmorru fil-kamra tagħkom użaw dan iż-żmien li qegħdin magħluqin ġewwa bħalissa, morru fil-kamra tagħkom għattaw ħin mal-mulej u waraw x'in il-verità. Veru Jexua għalilna biex niklu kollox, jew nkella dak li kien għadu maħmuġ u qed jagħmlilna ħsara f'ġisimna. U jekk tikom xi risposta l-mulej, nitlobkom tibgħatu ili b'email qed intellawlkom l-email falkom tiktbulna jew anke forsi tibgħu messaġġ tistgħu anke tċempluli u tuni r-risposta. Tajjeb ħalli jekk jiena sejjer żbaljat f'dak li nemmen inkun nista' nirranġa t-twemmin tiegħi. Imma m'għandix dubju dak li qed ngħid jien ħireġ mill-Iskrittura huwa l-verità u issibli kemm issibli skużi u skritturi biex tipprova iddur mal-lewża, jiena xorta ħan nirribatti dak li hemm li qed tgħidli inti peress li jiena bħal Jexua se ngħidlek hemm miktub. Jiena ħan nirreferi x'hemm miktub fil-kelma t'Alla, fl-istruzzjonijiet li Alla tal Mosè biex għandna ngħixu. Mela, irridu fl-aħħar mill-aħħar
ninbidlu wkoll spiritualment. Jekk aħna mhux ħa nbidlu spiritualment il-bidla tagħna ma tistax isseħħ, ma jistax ikun li neqpa nemmen dak li nemmen il huwa fals u għax naf li huwa qarrieq, iktar u iktar issa ma għandix għalfejn nemmen dak it-talim. U din hija xi ħaġa li l-istess, ħammorru fl-ittra tal-Lut. L-ittra tal-Lut, kapitlu 6, u ħanaqraw minn versi 1 sa 3. Kapitlu 6 minn 1 sa 3. Għalhekk inħallu l-ewwel talim fuq Kristu u nidħlu għal talim għoli bla ma nerġgħu nibdew mill-pedament tal-indiema, mill-lemejja l-mejta u tal-fidi falla, tat-talim fuq il-mamudijiet, tat-tqejjed tal-idej, tal-qawwa tal-imwiet u tal-ħaq ta' dejjem. U dan nagħmluh jekk Alla jrid. X'qed jgħid hawnhekk l-Apostlu? Hawnhekk l-Apostlu qed jgħid isma'. Dak li huwa bażiku, inutli neqgħu mwaħħlin nitkellmu l-istess suġġett ġimgħa wara ġimgħa, suppost irridu nikbru spiritwalment. Dak li qed jgħid l-Apostlu Pawlu f'din l-ittra mela isma' issa tafu biżżejjed fuq ċerti affarijiet ejja ħalli nikbru spiritwalment. Issa tafu x'hemm miktub, ejja ħalli npoġġu kollox fil-prattika, ħalli nibdew verament nikbru spiritwalment. Għaliex irridu nikbru spiritwalment? Għaliex irridu nersqu lejn Alla, u biex nersqu lejn Alla irridu nersqu lejn Alla skont il-mod li qed jgħidilna hu, mhux skont il-mod li jgħidilna l-bniedem. Alla tinsewx ħariġna minn ġodlam għal ġoddawl fuq hekk qed nitkellmu f'dan il-programm. X'inhu id-dawl li Alla daħħalna fih? Id-dawl li Alla daħħalna fih huwa l-kelma tiegħu, il-liġi tiegħu, it-Torah tiegħu, dak hu d-dawl. Qabel konna qed nimxu bil-liġijiet tagħna, għalhekk konna qed ngħixu ħażin, għalhekk konna sejrin għall-qerda ta' dejjem, għaliex għax konna qed nimxu fuq il-liġijiet tagħna. Issa Alla ħariġna mid-dlam għax il-liġi tagħna hija dlam, għaddiena għad-dawl u id-dawl x'inhi d-dawl? Il-kelma tiegħu qed jgħidilna nisma' imxu fl-istruzzjonijiet tiegħi. Marru miegħi fit-tip tal-proverbji, ħbib tiegħi, tip tal-proverbji sabiħ ħafna għal min uħobb jistudja u mhux tal-li hu sabiħ tal-li huwa importanti illi ngħixu daw il-proverbji. Għaliex il-proverbji qegħdin hemm sabiex aħna nistgħu nimxu magħhom. U marru miegħi nitlobkom kapitlu 8 u ħanaqraw l-ewwel 4 tifrus biex inkunu nafu x'inhu id-dawl. Ejja ħnibdew minn hawn. Mhux ewwel l-elf jgħajjat u d-den mhux jolli leħnu. Fil-quċċata tal-għoljiet ma' triq f'salib it-toroq jinstab, ħdejn il-bwieb f'daħlet il-belt, fid-daħla tal-bwieb itenni. Lilkom ja nies ingħajjat. Lil-bnedmin is-sejħa tiegħi, talmu intom ja żgħar il-għaqal u intom ja boloħ iksbu il-fem. X'qed naraw hawnhekk? Hawnhekk qed naraw illi Alla qed jgħidilna mhux ewwella l-erf jgħajjat, u x'inhu l-erf? L-erf nafu li huwa l-erf tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li meta jiġi hu jagħmar ġo fina suppost li jmexxina fil-verità. U dak huwa l-erf tal-Ispiritu Santu, dak li qed jgħajjat minn fuq il-quċċata tal-għolja. Għaliex fuq il-quċċata tal-għolja? Għax l-erf tal-Ispiritu Santu huwa dawl. Id-dawl li Alla jrid imexxina fih. U id-dawl bħalma jgħid Jexua ma taħbieħx inti id-dawl tagħmlu fejn jista' jurik id-dawl meta tixel fjamma inti meta tixel id-dawl tpoġġih fejn tista' tara ma taħbieħx. Inkella xorta ħadeb fid-dlam. U dak li qed jgħid Alla l-missier. Qed ngħaddikom issa mid-dlam għad-dawl, hemm l-erf tal-Ispiritu Santu, hemm l-erf tal-kelma tiegħi. Dik hija l-erf tal-Ispiritu Santu, l-kelma tal-Alla, it-Torah, il-liġi, wara dik irridu nimxu biex inkunu nistgħu ngħaddu mid-dlam għad-dawl. Għaliex it-tama tagħna hija dejjem f'Jaxua. Għaliex Jaxua jgħid nisma' imxu warajja. Għax Jaxua huwa dak id-dawl. Jaxua huwa l-istruzzjonijiet tal-Alla, Jaxua huwa it-Torah ta' Alla, Jaxua huwa l-liġi tal-Alla magħmul bniedem. Mela biex nimxu fid-dawl irridu nimxu wara Jaxua. Biex nimxu wara Jaxua bil-fors
irridu nimxu wara l-istruzzjonijiet talla. Ma tistax inti tgħid jiena Kristjan nimxi wara Ġesu min-naħa l-oħra tgħid il-liġi m'għandniex taħta Kristu għal liġi mela xi Ġesu għandek inti. M'għandekx il-Ġesu ta' dal-Bibja, inti għandek xi Ġesu magħmul ġewwa l-Amerika. Qed naraw mill-iskritturi, ejja naraw skrittura oħra. F'dana l-istess, ejja ħammorru sa Proverbju 4. Ħanebqgħu fit-tip tal-Proverbi, morru miegħi fi Proverbi 4. Dana proverbju li l-ewwel darba li smajtu meta jiena kont nattendi l-Bible College ġew Malta baqa' it-timbrat ġo moħħi. U kien wieħed minn dawk il-vrus li ħanaqralkom dalwaqt kienu żewġ tliet tifrus li baqgħu ġo moħħi u xelwu li bozza illi f'dak li kont qed nitgħallem kien hemm xi ħaġa ħażina. Meta kont qed niġi mgħallem daw il-frus ma kienx qed jaqbel ma dak li kont qed niġi mgħallem. U hemmhekk fejn bdejt jiena nirrealizza l-isma' għawadni fid-dlam x'hemm bżonn nagħmel u l-mulej ħareġni minn ġo dlam għad-dar wara li tlabtu. Imma ejja ħnibdew mill-Proverbi 4 u biex tkunu tafu Proverbju 4 hawnhekk ħajibda jitkellem fuq il-ħżiena, fuq dawk li ma jimxux mal-kelma talla fil-fatt taraw vers 19 jgħidilna hekk ara. It-triq tal-ħżiena bħadlam ma jarawx fiex se jitfixklu. Mela diġà nafu li hawnhekk qed jitkellem fuq il-ħżiena. It-triq tal-ħżiena bħadlam. Mela biex tkun mat-tajbin inti biex tkun mal-poplu talla ma tix tkun fid-dlam, trid tkun fid-dawl. Imma interessanti araw x'qed jgħidilna ħanaqrawh kollu daw il-flus ħanaqrawhom kollha ħalli ħadd ma jgħid illi qed naqbes xi vers. Imma ħanibda minn versi 18 u 19. It-triq tal-ħżiena bħad-dlam ma jarawx fiex se jitfixklu, imma triq tas-sidqa bħad-dawl taż-żernier li kull ma jmur aktar jiddi sal-ogħla tan-nar. Mela hawnhekk qed ngħidu d-differenza bejn il-ħżiena li jimxu fid-dlam għal dawk li s-Salla sejjaħ biex jimxu fid-dawl. Vers 20 dan huma l-frus li baqgħu mwaħħlin ġo moħħi u rrealizzajt li fit-talim tiegħi kien hemm xi ħaġa ħażina. Ibni, ħsiebek fi klimi, għati widen għalli ngħidlek, tħallix imur minn quddiem għajnejk u għożżu ġo qalbek. Għax ħajja għal min isibu u saħħa għal ġismu kollu. Dawn it-tlet tifrus għawa fejn jiena bdejt nistaqsi, ibni, ħsiebek fi klimi. U jiena bdejt ngħid isma' jgħidin għal u l-kitibhom Salamun fi żmien Salamun ma kienx hemm it-Testament il-ġdid. Mela għalli ma kelma Salamun kien qed jirreferi f'dan il-każ Alla ma kelma kien qed jirreferi għax din mhix il-kelma ta' Salamun hija l-kelma ta' Alla Salamun ispirat mill-Ispiritu Santu. U meta fit-tar tiegħi fit-tixt x'inhi l-kelma li Alla qed jirreferi għaliha l-Ispiritu Santu rreferini għal-liġi tiegħu, għall-istruzzjonijiet tiegħu, għat-Tora tiegħu. U hawnhekk fejn bdejt ngħid mela allura mhux vera Jexua waqqa l-liġi għax kieku Alla ma kienx jgħidilna dik tidu tobdu, jekk waqqagħha kif tidni nobdi issa. Tajjeb, imma biex norikom x'inhu id-dawl Alla qed jgħidilna imma triq tas-sidqa bħad-dawl taż-żernier li kull ma jmur jiddi sal-ogħla tan-nar. Ibni ħsiebek fi klimi għaliex għax kliemu huwa id-dawl. Il-kelma tiegħu hija id-dawl. L-istess bħalma nafu xi ħaġa li ġbajna nsemmu u nagħmlu referenza għaliha jekk immorru Salm 119 dak as-salm illi ħafna ma jistawx jitkellmu fuq jew nkella biex jitkellmu fuq dan is-salm iridu bil-fors jagħmlu dnub għaliex iżidu jew inaqsu mal-kelma tagħna jiena smajt min jgħid meta taqra dan is-salm issa neħħi il-kelma liġi u minfloka daħħal il-kelma Ġesu. Jiddispjaċini ngħidlek illi il-kelma tiegħi il-Bibja tiegħi tgħidilha nista' nżid u laqqas innaqqas. Aħseb wara kemm tbiddel, imma jekk immorru Salm 119 vers 105 araw xejdilna
Imnara għal riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Imnara ġifieri dik xi ħaġa li turi d-dawl. Imnara għal riġlejja l-kelma tiegħek, it-Torah tiegħek, il-liġi tiegħek hija id-dawl għal riġlejja, id-dawl fil-modija tiegħi fejn irrid nimxi f'din il-ħajja. Fejn irrid nimxi f'din il-ħajja, issa li l-mulej din il-midlam. Id-dawl tiegħu huwa il-kelma tiegħu. Id-dawl li Alla jridna nimxu fuq hija t-Torah tiegħu, hija l-liġi tiegħu, hija l-istruzzjonijiet tiegħu, hija l-kmandamenti tiegħu. Kmandamenti li ħafna Kristjani jiġu joħduha kontra l-Knisja Kattolika għax bidlithom u sewwa jagħmlu għax jekk hemm żball il-Knisja Kattolika għamlet hija li bidlet l-10 kmandamenti, imma min-naħa l-oħra meta mbagħad issemmilhom ir-raba' kmandament hawnhekk fejn jerġgħu morru fid-dlam għaliex ma jridux jisimgħu fuq ir-raba' kmandament. Għaliex għax huma jgħidu li issa dak maħniex taħtu. Mela jekk maħniex taħtu għalfejn Alla tajulna bħala dawl, għaliex tajulna fil-liġi tiegħu, jekk il-liġi tiegħu hija dawl u għallek żomm is-sibt qaddis. Kif qed tgħidlu issa, all right, mela għandi 10 bozzot, ħanitfa' waħda minnhom. Il-mument li inti tfajt waħda minn dawk il-bozzot, tfejthom kollha. U allura erġa' ġejt issa fid-dlam. Sissa qed nitkellmu f'dan il-programm tkellimna kif meta il-mulej sejħilna biex joħroġna minn ġodlam għal ġoddawl. Fil-programm ieħor issa ħanitkellmu kif Alla ħariġna minn ħajja ta' dnub, ħajja żbaljata, tagħlim fals, tagħlim qarri, sistema ħażina għal verità. U allura mbagħad irridu naraw issa x'inhi l-verità fit-tieni programm. Illum rajna x'inhu id-dawl li Alla jdaħħalna fih, programm ieħor ħanaraw x'inhi l-verità li Alla jaddina għaliha. Bħalma dejjem ngħidilkom ħabib tiegħi qatt toqgħodu fuq dak li jgħid il-bniedem għax dak li jgħid il-bniedem huwa qarriqi, dak li jgħid il-bniedem jgħidu għax jogħġob lilu u għax jaqbel lilu, għal daqstant jien dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Bħalma dejjem nagħmel u dela ma nkunx qed nivvinta ma minn qalbi minn verament sħabi tal-komunità Malta Messjanika jgħidu li Martin sellinna għal dawk li jkunu qed jisimgħu dan it-tagħlim. U għaldaqstant fisem sħabi ta' Malta Messjanika, ħuti fil-mulej ta' Malta Messjanika nixtiequlkom il-paċi u slim. Shalom.